Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija jiċċelebra eluq sninu. Adrian Delija li ilu kważi sena jmexxi l-Partit Nazzjonalista għala 49 sena. Adrian Delija fil-fatt twilet f'Taslima fit-8 ta' Wissu tal-1969 iżda tista' tgħid trabba wex il-parti l-kbira ta' ħajtu f'Birkirkara u ħal edukazzjoni tiegħu San Luigi u gradwa bħala avukat fl-1993. Fis-6 ta' Ottubru 2017 ħal ġurament ta' kap tal-Oppożizzjoni u dan wara li fis-16 ta' Settembru ġie elett b'vot qawwi mit-tesserati tal-Partit Nazzjonalista fejn ivvutaw kważi 15,000 ruħ. Tul dawn l-aħħar xhur spikka l-mod ġdid ta' politika li qed imexxi bih Adrian Delija b'enfasi qawwija fuq il-ħtiġijiet tan-nies anke l-bżonnijiet iż-żgħar. Minn barra proċess ta' tiġdid fil-Partit Nazzjonalista, il-marka ta' Adrian Delija bħala politiku ili jisma' u jżomm kuntatt dirett ma' kulħadd. Fil-fatt wieħed jista' jgħid li f'din is-sena tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija żar kważi kull lokalità f'Malta u Għawdex u indirizza diversi laqgħat ma' residenti, għaqdiet non-governattivi, nies li għandhom negozju, żgħażagħ, anzjani, familji u persuni involuti fil-volontarjat. Adrian Delija miżewweġ lill-avukat Nikivella Deframo u għandhom 5 tfal. Għal żmien twil kien involut fil-klabb tal-futbol ta' Birkirkara, inkluż bħala president.